Wara li tħabbar ir-riżultat li Alex Borg sar il-kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista, il-President tal-Partit Popolari Ewropew, Manfred Weber, bagħat l-awgurju tiegħu lil Borg għall-kariga l-ġdida tiegħu. Filwaqt li l-ħamis filgħodu, iż-żewġ mexxejja kellhom laqgħa virtwali. Matul din il-laqgħa Alex Borg spjega x-xena politika Maltija filwaqt li ddiskuta ma' Manfred Weber il-pjanijiet tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali li ġejja, kif ukoll li l-Partit Nazzjonalista qed jippreparaw tim għall-kampanja elettorali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li qed jieħu l-kariga l-ġdida tiegħu bl-akbar serjetà u impenn sħiħ, filwaqt li jinsab sodisfat li fl-aħħar ġimgħat ra entużjażmu ġdid fost il-partitari kif ukoll fil-partit. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg semma wkoll li matul din il-ġimgħa il-Partit Nazzjonalista ħadem għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-indipendenza li bħalissa għaddejjin ġmielhom hekk kif dawn l-attivitajiet se jibdew il-lejla b'attività għaż-żgħażagħ. Min-naħa tiegħu Manfred Weber iddiskuta x-xena politika tal-Ewropa u tal-Parlament Ewropew. Flimkien huma sostnew li l-ħidma bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Popolari Ewropew se jkomplu jaħdmu flimkien f'livell Ewropew u kif ukoll f'livell internazzjonali. Bl-ewwel passi jkunu s-summits tal-Partit Popolari Ewropej li se jsiru fix-xhur li ġejjin. Alex Borg qal li hu jixtieq jara li l-Ewropa tkompli toffri s-sosten tagħha permezz tal-fondi kif ukoll permezz tal-politika lill-istati membri li qed jaffaċċjaw diffikultajiet. Tul din il-laqgħa Manfred Weber offra l-appoġġ sħiħ tiegħu lill-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Filwaqt li stiednu għal-laqgħa fil-kwartieri tal-Partit Popolari Ewropew fi Brussell, stedinna li Alex Borg aċċetta u qal li jittama li dan ikun kapitlu ġdid u aktar b'saħħtu u kollha rabtiet bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Popolari Ewropew u bejn Malta u l-Unjoni Ewropea.